Ftit tal-ġimgħat ilu il-Prim Ministru kien qal li fil-Parlament qiegħed jistenna li jkollu voti ċari. Illejla il-vot tal-Parlament kien ċar favur mozzjoni preżentata mill-Oppożizzjoni u kontra il-pożizzjoni tal-Prim Ministru kontra l-pożizzjoni riflessa min-naħa tal-Gvern. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat saħaq li issa l-Prim Ministru fadallu ftit toroq xieħu u li kull ġurnata li tgħaddi u Gonzi PM ma jieħux azzjoni hija ġurnata moħlija għal familji u negozji. Is-sistema Gonzi PM fallit darba, darbtejn, tlieta, is-sistema Gonzi PM m'għadix sostenibbli. Għalli din mhijiex kwistjoni ta' deputati jew ieħor għaliex jekk wieħed iħares lejn dak li ġara fil-Parlament fl-aħħar xhur jara li l-problema komuni kien il-Prim Ministru nnifsu. Il-falliment fit-tmexxija ta' Gonzi PM huwa il-Prim Ministru nnifsu. Minflok jirrimedja s-sitwazzjoni li kellu qudiemu, il-Prim Ministru għażel li jibqa' in denial u jiċħad is-sewwa magħruf fejn il-ħin li kellu użah biex jattakka l-Oppożizzjoni minflok biex isalva s-sitwazzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni rrefera għal dak li qal Lorenz Gonzi qabel il-vot fejn iddeskriva l-mozzjoni bħala waħda li tgħid li huwa tradixxa lill-Parlament u li l-mozzjoni m'għandix taqsam biss ma' Richard Kakija Karwana iżda wkoll mal-aġir tiegħu bħala Prim Ministru. Qal li issa wieħed jistenna li Lorenz Gonzi jaġixxi abbażi tal-vot ċar favur l-istess mozzjoni. Qal li l-Prim Ministru mhuwiex kapaċi jżomm gvern maqut aħseb u wara kemm jista' jżomm pajjiż maqut. Għandna Prim Ministru li llum il-ġurnata fi żmien tant importanti mhux kapaċi jżomm gvern maqut, aħseb wara kemm hu kapaċi jżomm pajjiż maqut biex jittieħdu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn għal ġid ta' pajjiżna, għall istabilità ta' pajjiżna biex noħorġu b'mod sostenibbli mir-reċessjoni biex ikollna tkabbir ekonomiku li permezz tiegħu nistgħu naqsu d-deficit b'mod sostenibbli biex noħolqu l-postijiet tax-xogħol biex inkattru l-ġid u biex ikollna soċjetà ġusta.